Il-Partit Nazzjonalista ddikjara uffiċjalment li ħafna minn dawk li jkun smaw il-kannabis għandhom xi ħaġa nieqsa psikoloġikament. Fil-Parlament, l-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż, l-Oppożizzjoni ta' Bernard Grech spiċċat tajt li min juża l-kannabis mhuwiex ta' karattru sod. Fil-fatt intqal li dan ikun dajjef u għax ġrat xi ħaġa ħażina f'ħajjithom. Dan il-kliem propju qalitu d-Deputat Nazzjonalista Maria Deguara quddiem xjentisti barranin li kienu qed jieħdu sehem f'diskussjoni dwar ir-riforma fil-liġi tal-kannabis fil-kumitat parlamentari konġunt għall-affarijiet soċjali u tal-familja. That a lot of these cannabis users, there is something what we call missing psychologically, perhaps they have a weak character, something have gone wrong in their lives. Deguara illi mhux l-ewwel darba spiċċat fl-aħbarijiet għal dikjarazzjonijiet differenti fosthom meta qalet illi l-vaċċin għal COVID-19 mhuwiex soluzzjoni u li pajjiżna mhux se jkollu iżjed minn 40,000 doża xjati lill-poplu, saħqet illi l-pajjiżi fejn l-użu tal-kannabis ġie legalizzat żdiedu l-bejgħ minn swieq illegali. Don't forget that a lot of countries who have legalized it the black market or the underground market have really exploded up. Iżda din id-dikjarazzjoni ta' Deguara ġiet ikkoreġuta mill-President tal-Aqda Relief Andrew Bonello u saħansitra minn espert barrani li kienet jieħu sehem fid-diskussjoni b'mod virtwali. It-tnejn li huma qalu li mhux talli l-bejħ minn swieq illegali ma splodix talli fil-fatt naqas meta pajjiż għamel legali l-użu tal-kannabis. Where cannabis has been legalized, the black market has actually gone down, not exploded. Thank you. Yes, I would like to confirm. Canada now has, after a few years, over 50% is now regulated market. So every year after legalization, it's more is regulated and less is going to the black market. Il-Partit Nazzjonalista ta' Bernard Grech huwa l-uniku wieħed li ma ppreżentax il-proposti tiegħu fil-perjodu ta' konsultazzjoni dwar il-white paper għar-riforma fil-liġi tal-kannabis. Dan għall-kuntrarju ta' bosta li qalu tagħhom fosthom partiti politiċi oħra, istituzzjonijiet u anke jaqdiet mhux governattivi. Il-Partit Laburista qed isejħu wkoll għal qafas legali apposta dwar ix-xiri taż-żerriegħa tal-kannabis minn sorsi liċenzjati u li jista' jkun sorveljat minn awtorità apposta li tassigura l-kwalità tal-prodott. Fuq kollox il-Partit Laburista qed isostni illi l-legalizzazzjoni tal-kannabis tkompli tisħa fuq il-punt illi min jikkonsma l-kannabis mhuwiex kriminal. Intant il-Kap Nazzjonalista Bernard Grech kien saħaq li l-Gvern ġessaq white paper biex jikkonsulta dwar l-użu responsabbli tal-kannabis biex jaljena liż-żgħażagħ. Robert Abela prova juża dil-kwistjoni tal-kannabis biex min għalih jaljena u rnexxielu ta' wkoll sa ċertu punt għaliex is-servi tal-ħadd li għadda wera li żgħażagħ anke resqu aktar li Partit Laburista.